l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-Parlament, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Nabela ħabbar xogħlijiet fi proġetti importanti li mistennija jiġu konklużi din is-sena u li se jtejbu l-livelli tal-kura tas-saħħa bħala parti mill-pjani ta' investimenti relatati mill-Gvern f'Malta u Għawdex. Tali investiment li se jaraw qabża kbira fis-servizzi offruti b'xejn mill-Istat jinkludu l-ħolqien tal-helipad biswit l-Isptar Mater Dei biex ma jintilif żmien fit-trasferimenti ta' pazjenti li jkunu f'qagħda kritika, inkluż dawk li jintbagħtu minn Għawdex. Ħabbar ukoll kif qed issir ħidma fit-tkabbir tal-emerġenza fl-isptar ewlieni ta' pajjiżna biex din tkun tista' tilqa' u tikkura ma' 70 persuna f'daqqa. Żied li se jkun hemm ukoll espansjoni tas-servizz fit-taqsima tal-kura intensiva l-ITU biex jiġu inkorporati sezzjonijiet imsejħa acute mental units li jilqgħu mal-110 persuni li jsofru minn mart mentali akut. Ma' dan il-kura tas-saħħa f'Għawdex se tkompli titjib u tiġi faċilitata iżjed il-ħajja tal-pazjenti Għawċin bl-introduzzjoni ta' magna ġdida tas-CT scan fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan wara li fl-aħħar jiem għadha kemm bdiet taħdem l-ewwel magna tal-MRI fl-istess sptar. Is-CT scanner fl-Isptar ta' Għawdex wasal biex jitbiddel u aħna rridu CT scanner li huwa tal-aħħar kwalità, CT scanner cutting edge u fil-fatt il-ġimgħa li għaddiet ħareġ it-tender għal dan is-CT scanner il-ġdid. Min barrek il-Ministru Abela ħabbar ukoll li kimika meħtieġa fil-kura tal-kanċer issa se tibda tiġi prodotta f'pajjiżna. Tenna li għal tul ta' żmien pajjiżna kien jiddependi fuq pajjiżi terzi għas-cyclotron, kimika li tintuża waqt id-dijanjosi tal-kanċer. Minkejja dan qal li aktar tard din is-sena din se tibda ssir f'Malta u Għawdex biex ma nibqgħux dipendenti fuq ħadd ieħor. Bisħab bejn il-Ministeru tas-Saħħa kif ukoll il-Malta Enterprise nista' ngħid ħanerġa' nikkonferma li iktar tard din is-sena it-tagħmir tas-cyclotron ġewwa pajjiżna ser jieħu forma, ser jieħu ruħ, se jieħu struttura biex Malta u Għawdex il-pazjenti tal-kanċer Maltin u Għawċin ma jibqgħux dipendenti iktar fuq din is-sorsa ta' kimika essenzjali biex nittrattaw il-kanċers f'pajjiżna ma nibqgħux niddependu iktar fuq pajjiżi barranin. Brabta mal-kura tas-saħħa primarja Joe Etienne Nabela ħabbar li l-Gvern se jkun qed jiftaħ kliniċi ġodda fil-ġimgħat li ġejjin, inkluż dawk fil-lokalitajiet ta' Birzebbuġa, is-Siġġiewi, Bormla, San Ġiljan, l-Imsida, is-Swieqi, il-Mosta u r-Rabat. Dan fil-waqt li ċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalqormi baqa' għaddej xogħol kbir ta' rinnovazzjoni u la darba jiftaħ se jkun qed jiffoka anke fuq aspetti oħrajn bħal dawn tal-obeżità u d-dijabete u qal li l-pjani għaddejjin ġmielhom biex il-kura medika tinqasam taħt diversi direttorati mediċi li dawn il-proġetti jkunu jistgħu jitwettqu b'mod b'saħħtu u aktar malajr.